L-effetti tas-sanzjonijiet fil-konfront ta' Kiċ Kembri u Konrad Mizzi se nħossuhom aħna wkoll u se jkunu ta' piż fuq il-Maltin u l-Awċin kollha. Hekk tenna d-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi tul il-programm netejjem tal-ħamis filgħodu. Minn dalgħodu iridu jibdew jaqtaw il-kuntatti li huma għandhom ma' kull kumpanija li fiha għandu sem Kiċ Kembri, Konrad Mizzi, Jurgen Fenek. Minħabba significant corruption tal-Electrogas, il-proġett korrott imdemmi tal-Electrogas. Dan kollu ntqal wara li l-erba' ġie żvelat li d-Dipartiment tal-Istat tal-Istati Uniti ħabbar li l-eks deputat mexxej Ministru Laburista Konrad Mizzi u Chief of Staff tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat ma jistgħux jirfsu art Amerikana minħabba l-involviment tagħhom f'attivitajiet ta' korruzzjoni mod partikolari b'rabta mal-proġett tal-Electrogas. B'hekk dan ifisser li huma uffiċjalment ipprojbiti milli jitlu fl-Istati Uniti. Dak li m'għamilx Robert Tabela biex jiddefendi l-dal-korrotti għamluh Washington. Dak li m'għamilx Anġlu Gaffa u Victoria Buttigieg il-Kummissar tal-Pulizija u l-Avukat Ġenerali li qegħdin hemm biex jipproteġu tal-qalba għamluhom l-Amerikani. Id-Deputat Nazzjonalista kompla billi qal li hija ħasra li dawn baqgħu ma tresux u lanqas imsejħa issa quddiem il-Pulizija. Ma ħaqqekx int ħaddiem li int negozjant għandek impjieg, għandek intrapriża, bnejt business bl-araq ta' ġbienek, tqum kmieni filgħodu sa tard bil-lejl u tara kif tagħmel il-kontijiet biex tlaħħaq u tagħmel investiment u tikkalkula l-affarijiet tiegħek. Jason Azzopardi qal li bħala pajjiż ma ħaqniex hekk u jeħtieġ li jisimna jitnaddaf mill-aktar fiss għal ġid tal-poplu kollu.